Emmu, preparaw li. Inti preparali u koll. Għara lesti, nubu. Għalix. Għanibdew. U koll, bil-drums. Wieħed. Para pa. Ara minn ġej, Ara minn ġej. Wieħed, nejn. Għawnek d-didħol bil-kbir, bil-fanfar. Zima kienu nqosni biex. Mela, Kif fejn inti? għamlu l-ekos, kif inti ġon? Tajjeb ħafna, grazzi. Kontet dejjem tfewwa, mamma, kontet najdilhom. Eħe. Ġej xaħat li nistidnu ngħid immarrit fl-aħħar biex nagħlaq bil-kbir. L-aħħar ġimgħa rid. Ma llum mhux ħatagħlaq llum. Bali, ma tnagħlaq Wara l-ispeċjal programm tagħlaq biss, ma il-ġimgħa tagħlaq. On the day. Il-ġimgħa l-aħħar programm. Il-ġimgħa l-aħħar nagħlqu. Għax imbagħad tibda skeda ġdida wara s-sajf. Oħrajn, ekku. Kif inti ġon? La taw tajb ħafna. Poġġu daqsxejn. Nafx hawn ta' ekelt fuq ħanajdlek. Ġifri jekk ma tkunx ħadd breakfast fil-ħodu, jekk ma tkunx ħadd breakfast fil-ħodu jħossok ħażin kif tidħol hawn. Mamma mia, John, nixtieq nirringrazzjak l-ewwel ħaġa tar-ritratti li bat li ma laħħaqx magħhom, tant bat li ritratti. Irċevejthom? Illi dar raġelu. Tant inti biżi, ma dejjem għaddejja. Għax tajjeb għajdilhom it-telespettaturi, għax tajdilhom fuq ritratti. Il-bieraħ b'xi 9 kwarta bil-lej batet li message. U qalt li bat li ftit ritratti. U jiena waqt li batet li l-message kont qiegħed fuq xifer ta' ċinta. Inwaħħal żewġ ħsajjar tal-qasab. U pretendit. Fid-9 ta' bil-lej tagħmel il-qasab. Fid-9 ta' bil-lej fit-tarazzinu. U pretendit li nibatilha ir-ritratti. Ara ma temnux li fid-9 ta' bil-lej. Ara ma temnux. John. Dak x'inhu? Inti qod kwid, id-direttur jemnek għallek. Dan mhux xi Għandu alkoħol. bżonn xi ħaġa. Ma fiex alkoħol da. Le, ma tara. Ma nistax inservu alkohol alkohol fil-ħodu. John. Għajdu, ma ta' naqra diġa. Kemmu tajjeb. Oġbok, jinqala John. Ta' Isma, ferma. jinettilom kull min jismu John. Il-Johnijiet kollha li tqajt magħhom jiena kollha għandhom karattru partikolari. Ma lekk kieku kellek tkun skiet u hekk. U inti tgħid John propja, kieku kellek tiddeskrivi lilek innifsek. Xtaj, kif tiddeskrivi lil John Bundy? Jiena ara, għandha ħafna titli kif nista' niddeskrivi lil nifsi. Naħseb l-ewwel primarju huwa jien sensittiv. Okay. Deka m'hemmx dubju. Inħobb l-umorizmu, l-iktar umorizmu f'ħajti milli serjetà, nimxi fuq il-prinċipji ta' Winston Churchill. Winston Churchill kien jgħid il-ħajja għandha tkun mibnija minn 80% umorizmu, 20% serjetà u timxi l-qoddim. Nħobb id-divertiment, nħobb il-kumpanija, nħobb in-nies. Il-moturi għadek ma semmejt li xejn. Il-motur u l-mużika. Għax il-motur iktar mill-li hu primarju, jiena primarju huma n-nies l-ewwel. Mbagħad il-motur iva, il-motur huwa f'ħajti. Il-mużika, l-istrumenti, ir-radju, t-televiżjoni, da kollha jiforma. Issa barra li ovvjament 30 sen ilu kelli t-tifla, issa għandi neputi. Dana rebaħ fuq kulħadd, ġifieri. Nannu. Rebaħ fuq iwa, nannu. Tħossok buri U għanna relazzjoni tajba ħafna. Tant għanna relazzjoni li nirsebt li għadda kellna t-tieċ tan-nepotija. U ovvjament biex ikun, peress li kien ħajkun biċriket, talbuni biex ma jaranix, xin kellek jarani ikun it-tiġi miegħi bil-fors. Jiena qatt barra mill-Knisja nisma' l-Quddisa minn barra fix-xemx. Però mbagħad nisma' ħafna twerżiq. U batul il-messaġġ qallu li nannu dħol għax mhux ħajqgħod kwiet. U dħalt jiena ġi fuqi baqa' ma' miegħi u meta sar il-ħin biex nitla' naqra, dana t-tifel ma rridx inqala minn fuqi u għall-ewwel darba naħseb fl-istorja tal-qari tal-Knisja xi ħadd tara b'tarbija fideħ. U allura kelli nitla' naqra bi fideħ. Kif dara ġieli? U nix konna anke qed nitkellmu illi meta titwilet tarbija u naraw għed tikber bil-mod il-mod nibdew jinxebħu ngħidu pereżempju l-għajnejn ta' dak, il-karattru ta' dik. Kif taraħ hemm affarijiet li tħosshom simili. It-tifel tat-tifla naraħ Kamala Jonte. Għax daqqa jiexbaħ l-ommu, daqqa jiexbaħ il-missier. Jinbidel ħin kollu. Per-eżempju, jien naf meta daħlu fil-banju taħslu, ikun Kemm għandu żmien? Selaq sentej f'ix-xahar id-dieħel. Il-quċċija kontu għamilti. Iwa, l-quċċija minni Kien għażel John? Kien għażel żewġ affarijiet. Rutella tal-kejl u mikrofon.
Nej differenti. Nej differenti. Inti tiftakarx kont tażil. Jina meta zilhom f'qalbi għatlu għara daħħa jikkopja l-mużu meċi. Perit u fuq ir-radju. Kozzu, Bitti, tiftakarx darba xkont għazil kienu għamlu għilek il-qoċija. M'għandix idea, Ma tiftakarx. M'għandix idea. Ma tiftakarx. Ma nafx jekk kienu xamlu qoċija dak iż-żmien. Minja. Ma naf, min jafu, femni għaddaw ħafna snin. John, fil-ħin liberu naf li kollok ħafna x'tagħmel, imma kultant issib dak il-momenti fejn il-komunikazzjoni man-nies, il-kidba, meta tkun xandar kollok ħafna kifna all-rounder jina inħossa u tibta tajt imma meta ssibru hekk waħdek ġifieri id-dar qiegħed waħdek inti x'jiġik f'moħħok hekk x'tivvinta l-ewwel ħaġa? Meta nkun waħdi fil-maġġoranza tal-ħin li kolli liberu nħobb naqra. U dal-aħħar qed naqra ħafna kodba bil-Malti relatati ma' nostalġija, ma' l-istorja, ma' l-irħula tagħna. Jien naf kodba nsemmi wieħed minn l-aħħar li qrajt, erġajt qrajtu ktib ta' Kilin, pereżempju, Kilin jiktab ħafna fuq lajn ta' San Bastjan, jiktab ħafna ġrajiet ta' meta kien żgħir, dawk jaffaxxinawna ħafna. Inħobb indoq ħafna l-mużika, jiena kif inqum fil-għodu, nibda mill-ewwel bil-goff. Dal-għodu fil-5 u nofs x'inqomt, kont ġaqt nisma' AC/DC u Led Zeppelin. Tajdi, jgħidu ejwa, jiena l-mużika tieni dik l-imbuttatura. Indoq, jew daqqa ntefa' fuq il-pjano, jew daqqa fuq il-kitarra. Insomma, però nħobb nikteb ukoll. Inħobb nikteb. Ġieli talbuni biex nikteb pubblikament fuq ġurnali, fuq social media, ma minix daqshekk interessat li nagħmel hekk. Imma kultant nagħmel xi kitbiet qosra fuq Facebook. Inti skiet ħafna ġieli ħataj, you mean it. Kolli xi ħaġa dak il-ħin. M'hemmx mal-kantunieri, niktibha. Mal-kantunieri. Le hemm kantunieri. Hemm ukoll. Noqgħod attenti li meta nikteb xi ħaġa ma niktibx xi ħaġa. Ma tweġġal ħadd li qed tgħid qed temmen fih inti dak li ngħid. Il-volontarjat, John, milux semmejtek fil-programm jiena. Għad l-ewwel persuna kien impressjonani, kont ġejt wieħed mill-programmi tiegħi, meta tkellimt fuq il-volontarjat. Sodisfazzjon jagħtik fil-ħajja tiegħek. Jiena involut f'ħafna għaqdiet volontarji. Kollha nista' nsemmihom minn hawn Community Chest Fund, Special Olympics, ALS, Puttinu, Blue Light Foundation, għamil żmien nagħti b'semi lill-Marigold Foundation, illum l-attivitajiet tal-Marigold naqsu mhux ħażin. Imma dik hi xi ħaġa li tħoss id-Dar tal-Provvidenza ittik sens li ma tistax tispjegah. Jien meta nkun qed nagħti semi u nkun qed nagħmel xi ħaġa għal min għandu bżonn xi ħaġa, għax fil-ħajja kulħadd għandu bżonn xi ħaġa. Lew qed nara dawk il-filmati tal-missjonarji hemm konna qed nitkellmu. Jiena u Ivan konna qed ngħidlu aħna għandna kollox u ngorru għal kollox ta' xejn u daw waqqas għandhom biċċa ħobb siklu qed jistennew bott piżelli minn għandna minn Malta. U mbagħad titnisselġu fik dik ir-rabja ta' il-mexxejja ta' pajjiżhom kif laqqas għandhom rispett lejn in-nies tagħhom daw, għax daw wara kollox it-tbatija li qed ibatu daw in-nies hija kollu tort tal-politika ħażina tal-mexxejja tagħhom. Jiġifieri mbagħad tagħmel għalihom tajjeb id-dinja kollha. Mbagħad ngħid imma aħna mhux għalhekk bnedmin biex ngħinu lil xulxin. Jien meta nagħmel xi ħaġa fil-volontarjat inħoss li kellha ħafna sodisfazzjoni f'ħajti fil-karriera tiegħi televiżiva tar-radju, imma hemm xi ħaġa speċjali. Meta speċjalment meta tiltaqa' ma' daw li jkollhom bżonn ta' għajnuna fiżika, ta' daw li jkunu morda, li jkollhom mart li ħajkun ikkurat fit-tul. Hemmhekk tibda tgħid imma jiena xtajt aktar. Mela allura ma tajt aktar xejn għandi nagħti xi ħaġa aktar lil min għandu bżonn. Eżatt. John, meta tkun persuna fil-bidja, tmur fejn tmur kulħadd jaf minnu, John Bandi, in-nies kif tħares lihom fis-sens jiena waħda minn dawk illi għatem filmati illi ħafna drabi ma tiġrili. Meta nkun qiegħda nilgħab pereżempju waqt il-programm u jiġi ċertu ċajt u nibda nitħaq,
jiġuni awtomatikament dawk il-visions hekk ta' meta inti kont tiċċajta waqt programm, per eżempju dik tal-oli, per eżempju, fejn toqgħod fl-oli. U ma ninsijaqat. Għandi parti mill-kru, parti mill-kru li għandek inti jew kien preżenti għalija dik. Għajtna Rom u nerġa' nitħaq ġifieri għalkemm terġa' ta' Rom u nibqa' nitħaq ngħid għajt niftakara. U meta vera mhux suppost ma meta kellek l-inċident tal-vetrina u għajġa fiha mhux suppost. Dak tor tal-kameraman tiegħek Paul li qed qudiemi bħalissa. Għad ma niżżihom daw. Il-mod kif kont kellem hekk it-telespettaturi tidher il-kamera tikxfek il-nies tħobbhom u jħobbuk lura. Jien inħobb in-nies. Jien inħobb in-nies. Jiena għandi parti mill-ħin liberu tiegħi li ma tlekx, per eżempju, fil-għaxija ġieli ngħid tara baqa' li għadu l-ħin. Ħa ninżel sal-pjazza tal-Raħa Ġdid, per eżempju. U nintefa' l-pjazza tal-Raħa Ġdid nintaqa' ma' xi persuni anzjani u nintefa' nitkellem magħhom min jirrakkuntalek dik, min jirrakkuntalek l-oħra. U minnhom daw inti toħloq kważi kon noħloq il-programmi minn daw it-tip ta' diskussjonijiet. Jien uħobb nitkellem ħafna mal-anzjani u mat-tfal. Għax tiskanta l-anzjani għandhom ħafna esperjenza xirrakuntaw. It-tfal għandhom ħafna innovitajiet xajdulek. U inti minn daw l-affarijiet titgħallem, wara kollox. Inti l-karatteristika li għandek illi tissorprendi lin-nies, jiġifieri, pereżempju meta kont insegwik fil-programmi, jiena li kont ngħid, issa meta tara x'għandara ma x'għandar. Għandi ħanraw biex ħajoħroġ illum. U torxa, ġifieri dejjem jirnexxielek illi d-dawara u tiġi. Isma, meta tkun live, jiena programmi tiegħi fil-maġġoranza tagħhom dejjem kienu live, ġifieri il-live inħobbu ħafna. Ir-recording juħu ħafna fit-tul. Timmissjaħ it-televiżjoni. Iju ħafna timmissjaħu. Ifhimni, il-karriera tiegħi hija karriera li barra li ħdimt biex naqla x'nikol biha, ħabbejta u nħobba, ġifieri jien għabdin nagħmel programmi tar-radju sal-lum fil-futur qarib jaf ukoll forsi jkun hemm xi skup illi ikonna xi programm televiżiv ukoll. Bħalissa għandi wieħed irrekordjat għaddej fuq stazzjon ieħor, programm ta' quiz. Imma il-karriera tiegħi kif għadlek ħabbejta u ma naranix nagħmel xi ħaġa oħra jekk mhux din. Passjoni hemmhekk. Iva, x'hemm passjoni fiha, hemm passjoni fiha. L-ewwel kelma li għadt inti meta ddeskrivejt lilek innifsek illi inti sensittiv. Ejja, sensittiv. Tħoss l-uġieħ ta' ħadd ieħor għandek ħafna empathy, l-empatija, illi kważi taħseb aktar f'ħadd ieħor u tiġi wara inti. Toħroġ ħafna fil-klim tiegħek. U hekk għandu jkun ta' fil-ħajja ta' l-uman tilef ħafna mill-sens mill-valur tar-rispett. Illum l-istess avvanzi teknoloġiċi li akkwistajna f'ħajjitna ma rafniex nużawhom tajjeb biżejjed. U allura inħoss li kibret ħafna l-mibeda. Kibret ħafna l-lejra. Kulħadd sar jikteb bla doċċ, kulħadd tifajjar kif iritu. Il-libertà fl-espressjoni u fil-kelma u fil-kitba hija sabiħa u nemmen fiha u niddefendiha. Imma ma tistax tintuża b'mod li inti tipprova tkisser persuna. Hemm ħafna sayings aw aneddoti li jgħidu jien naf min jitfattajn għandu jdeħ maħmuġin. Tiżomma ġo moħħok. Però mbagħad hemm saying oħra li l-kapaċità tal-bniedem li jibni l-ħajt bil-ġebel li jkunu tefawlu, Jiena nemmen fil-karma, kien hemm momenti ma kontx nemmen, imma ċerta affarijiet li aħna bil-mod ġejdu kif tagħmel jagħmlulek, ġieli jiġru, ma tafx meta imma nemmen li jekk inti verament tkun trittejn u tisma' l-ħadd ieħor, da awtomatikament anke li tibqa' b'saħħtek li tista' tqum filgħodu toħroġ. Aħna li nkun nitkellmu min jab bħalissa min ikun qed jarana, ġifieri f'moħħi nibda ngħid jista' jkollok nisa tistennew tarbija, nisa dejjem anke irġiel minn forsi diffikultajiet fil-familja, nisa li ma jifilħux, oħrajn li forsi din jiċċelebraw xi aħna f'moħħna
mhux sempliċement nkunu hawnhekk, imma dejjem iridu naraw anke naħsbu fl-oħrajn il-ħin kollu. Iż-żmien jgħalmek, Ekku. iż-żmien itik l-esperjenza, iż-żmien li inti tgħix huwa l-università tiegħek tal-ħajja tiegħek ta' kuljum. Jien naf il-bniedem għandu żewġ emozzjonijiet kbar, il-biża' u r-rabja. Ekku. Dawk, l-ikbar żewġ emozzjonijiet li għandu l-bniedem. Issa, imma r-rabja hija akbar mill-biża', tanti ikbar mill-biża' r-rabja li l-Kristu il-biża' ma lbitux, imma r-rabja lbitu, għax meta daħal ġo tempju damhom. Daqs kemm ir-rabja, ġifieri dik kelbitu l-Kristu mhux il-biża', u aħna ħadd minna mu Kristu. Ġifieri għaw ħafna jaħsbu li hum Alla, ta' ġifieri, ma ħadd minna mu Kristu u ħadd minna mu Alla. Aħna bnedmin komuni li wieħed mill-iktar valuri importanti li rridu insommu f'moħħna u r-rispett. Move on, it-tollera u aħfer. Eżatt. Għax inkella ħatibqa' ndanna tħajtek kollha. L-importanti naħseb li tibqa' saqajk mal-art, mhux vera, tipprova kemm jista' ħadd bniedem. L-aħħar darba li provajt ma nkunx saqajja mal-art waqgħet bir-rota b'kollox taf kif ġej taċċi jomu. Imma ħamurlek l-aħħar waħda issa għal-kant. Għal-kant. Tiftakar meta kellna dik il-kanzunetta tal-ġenmen tal-anja tal-poplu aħna. Taf kemm għadda żmien. Mela. Taf kemm għadda Ta' kull żmien. fil-ħodu bil-kem tkun attamment. Tiftakar? Tiftaħ il-radio. Kienet tajba. Imma John, aħna edna laħajkum maħna ħagġa grazzi tal-li sibt il-ħin. Grazzi, ħafna. ħafna. Ħadd pjaċira li għawnu li edha n-intervistak u sibt il-ħin tiġi maħna. Pero, mistax ikun li John jiġi u ma jkantanni. U għaw Ivan. Issa, l-oħra semmejtak u koll illi int kont il-persuna illi introduċejtni ma' Ivan. Ekku. U jina u Ivan għajna ħbib ta' dejjem, veru? U Ivan kien l-ewwel darba li kellu l-ewwel spots televizivi kien fil-programm miegħi. Però mhux bil-mużika, kien fil-professjoni propja tiegħi. Joħod li ħsiebhom ħafna ħafna. ħafna. Ma kull ma nagħmel jien nibatlu messaġġ ngħidlu Ivan, nifhimni mill-ewwel. Ejja. Grazzi John, ħanistiednek ħalli nisimgħu fl-imkien. Din il-kanzun minn qalbi nawgura kemm lilek u lill-familjari tiegħek rajt il-mara waqt mużika nsertat bil-qiegħda qudiemi. U għet John fej qiegħed bħal iż-żagħ, qiegħda nfittex. U verament għamilt ħafna ġid, keep it up. U ħanisimgħu x'kanzunetta naf li xi medley rock. Rock and roll medley. Għax jidu jistorprendu. Jena xinnej ċaħġa u koll, John kien il-bidu koll tal-vjaġġ mużikali tagħna ta' Bernie Port. Kien introduċilna diska ħelwa tal-aġeb biex tindaq fuq ir-radju. Għarat l-ċinga, skużawni, għarat tal-bello della diretta għansibu daqxejn. U John parti kbira minn ħajti, kemm bħala ħabib, kemm ukoll bħala persuna. U għalek il-plektrum. Emmu, nisimaw l-imkien, tlaqna. Kif tajdli? Xin tajdli li bdew? Itla, issa. Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia pa' mi partida y arriba, y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Oh, shake it up, baby, now. Twist and shout. Come on, come on, come on, baby, now. Come on, you're working it out. You know it twists so good, twist so good. You know it twists so fast, twist so fine. You know you got me going now, got me going like I knew I would. Oh, woo! Shake it up, baby, now. Twist and shout. Come on, come on, come on, come on, baby, now. Come on, you're working it out. My bamboo to the fruity, oh Rudy, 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 to the fruity, oh Rudy. My bamboo got a good name soon. She knows just what to do.
got a girl named Sue. She knows just what to do. She rock to the east, she rock to the west. She's a girl that I love best. To the fruity, oh Rudy. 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 Wap bam boom bam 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 boom. Got a girl named Daisy. She almost drives me crazy. I got a girl named Daisy. She almost drives me crazy. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what you do to me. To the fruity, oh Rudy. To the fruity, oh Rudy. To the fruity, oh Rudy. Wap bam boom bam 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 boom. Yeah. Grazzi, John. Ma tiċċaqlax. Tafli il-fat li daqqajt rock and roll. L-ewwel appearances li kelli deriet fil-mużika jena kienu bil-rock and roll. U niftakar l-ewwel diska li daqqajt fil-pubbliku rock and roll. Tiftakar diska ta' Fats Domino? Li ma waħda? My Girl Josephine. Le, ħalli fidek ma. Għantanna bitċa. Josephine, how do you do? Do you remember me, baby? Like I remember you. Used to laugh at me and how little hoo-hoo. I used to walk you home. I used to hold your hand. Hold your hand. You used to use my umbrella. My umbrella. Every time that it rains. You used to cry so much. It was a crying little scene. Hello, Josephine. Hello, Josephine. Hey. Kelkom xi waħda Josephine jaw. Iwa, ta' kelli tfajla Josephine da. Imma le, mux dak iż-żmien, ħafna wara li kantajt. Ħafna wara. Ajju, spikom, grazzi f'men. Grazzi, grazzi, Mamma George. mia, ma immaġinajtu kif ħajġi ġunet. Xalata, hi. Jennu pjaċir meta nintaqa' miegħu. Aħjar dejt inġibek kull ġimma. Meta nintaqa' miegħu. Daw għandhom band bis-sens, Qed irnexxielhom jerġgħu għajmu il-mużika folk pop fix-xena Maltija. Ġifieri grazzi għalihom u għall-band oħra bħalhom qed jikkollaboraw ma' xulxin, ġifieri dik hija xi ħaġa inkredibbli. Ġi xi ħadd ieħor ħabib. Impenjata s-sinjura. Ija qed nistenna. Ma kollix qed tinħallik. Ħanaraw daqsxejn. Minimis. U ekku.